Mhux qed nara li għandi nassjeni minn jeddi. Din kienet ir-risposta tal-Maġistrat Gabriella Vella meta fl-ewwel lok il-President tal-Partit Laburista, rappreżentata mill-Avukati Pawlu Lija u Ryan Ellul, staqsiet jekk l-istess maġistrata tħossx li għandha tassjeni minn jedda biex tisma' l-kawżi fil-kwalità tagħha ta' uffiċjal reviżur li fetaħ il-Partit Nazzjonalista biex mal-100 persuna li nataw post tal-housing minħabba sitwazzjonijiet diffiċli ferm fajjithom ma jivvutawx is-siġġiewi fejn issa għandhom l-indirizz tagħhom. Meta l-Maġistrat Gabriella Vella ma stjenietx minn jedda, il-Partit Laburista talab formalment biex tirrikuża ruħha minn dawn il-proċeduri. Il-Partit Laburista spjega li din id-deċiżjoni li setati tirrigwardja voti fl-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej. L-istess maġistrat involvit ruħha f'kontroversja politika meta lqet l-inkjesta tal-Vitals propju fil-jum li fetħu l-applikazzjonijiet tan-nomini tal-kandidati tal-Parlament Ewropew wara 4 snin u nofs li kienet ilha miftuħa. L-istess inkjesta kienet imtabna wara serje ta' leakages fil-medja soċjali minn esponenti ta' Repubblika u tal-Partit Nazzjonalista, kif ukoll meta Robert Aquilina kien jaf u kien preżenti barra residenza tal-eks Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat, meta l-Maġistrat kienet ordnat tfittxija fir-residenza tiegħu fil-preżenza tal-familja. Fid-dawl ta' dawn il-fatti kollha il-Partit Laburista argumenta li ġustizzja mhux biss trid issir imma trid tidher li qed issir. Dan kollu allura jitfa' dubji raġonevoli fuq dak li seħħ. U allura fid-dawl ta' dan kollu minħabba li dawn jitrattaw voti għall-elezzjonijiet ukoll ta' 8 ta' Ġunju, il-Partit Laburista fl-ewwel lok saqsa sabiex il-Maġistrat min jedda tastjeni milli tisma' dawn il-kawżi, il-Maġistrat l-ewwel qaltilna li m'għandix għalfejn ma tarax għandix għalfejn li għandha għalfejn tastjeni. Fit-tieni lok imbagħad meta ma stjenitx allura il-Partit Laburista saqsa għar-rikuża tal-Maġistrata. Madankollu il-Maġistrat Vella ċaħdet it-talba biex tiġi rikużata minn dawn il-kawżi u ġustifikat dan billi permezz ta' degret moti fl-awla qalet li t-talba mresqa minn Dr. Ramona Tart mhix ġustifikata u bekk ma jisħoqx li tiġi milquha. Kien għalhekk li l-Maġistrat ordnat li jibdew jinstemaw il-provi f'dawn il-kawżi. Fuż dawk li tellaw jiġdu kontra persuni biex ma jivvutawx fis-siġġiewi kien hemm is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Michael Piccinino u Deputat Nazzjonalista fuq l-istess distrett elettorali Ryan Kallus. Sa dan it-tant dawn il-persuni li nataw post ta' akkomodazzjoni soċjali spjegaw fil-qorti wieħed wara l-ieħor li jittamaw li jibdew ħajja ġdida f'dawn il-postijiet li nataw mill-Gvern. Raġel minn Għawdex qal li minħabba li hu marid ħafna u qed jieħu trattament tal-kanċer kellu bżonn dan il-post biex joqgħod viċin uliedu li jgħixu Malta. Qal li għalih dan il-post kien essenzjali għaliex ma jistax jitla' t-taraġġ u l-appartament il-ġdid se jkollu aċċess blift. Mar oħra qalet li minħabba sitwazzjoni diffiċli f'ħajjitha ma tistax taħdem u qed tgħaddi biss bil-benefiċċji soċjali u għalhekk ma tistax tħallas kera fil-privat. Single mother bi 3 tfal qalet li ma setgħetx tkompli toqgħod momma issa li tfalet jikbru ma kellhomx fejn jorqdu sew. Filwaqt li single mother oħra ta' żagħżugħ ta' 16-il sena qalet li kienet qed toqgħod f'appartament li għandu kamra ta' sodda waħda qabel ma ngħatat l-akkomodazzjoni soċjali. Anzjan ieħor qal li bħalissa ma jiflax iħallas bil-pensjoni u l-mara tiegħu għandha problema b'saqqa jew ma tiflax tkompli titla' żewġ sulari taraġġ biex titla' fl-appartament li kienu jgħixu fih. Uħud minn dawn il-persuni sansitra kienu diġà joqogħdu fis-siġġiewi anke qabel ingħataw il-post tal-akkomodazzjoni soċjali. Il-kawżi jkomplu jinstemaw bħallum ġimgħa. Il-Partit Laburista se jkompli jitlob biex jintervjeni f'dawn il-kawżi ħalli jipproteġi d-dritt ta' nies vulnerabbli li jivvutaw fil-lokalità fejn ingħataw l-akkomodazzjoni soċjali.